L-eks-Ministru Nazzjonalista Tonio Fenek huwa konxu tal-ħsara li saret lis-servizzi finanzjarji bil-każ tal-Felkin Funds, iżda fl-istess ħin jibqa' jsostni li hu l-fond li tiegħu u direttur imxew tajjeb. Lil Fenek staqsejnieh wara li fl-aħħar jiem l-Aġenzija Żvediża għall-Pensjonijiet iddeċidiet li tneħħi l-Felkin Funds mill-pjattaforma tagħha b'effett immedjat. Hija xi ħaġa tajba s-servizzi finanzjarji ta' Malta di Tonio. Minkejja li Felkin Funds kien sospiż u eventwalment imneħħi mill-Iżvezja minħabba aġir meqjus bħala fraudulenti, Fenek isostni li dak li sar kien kollu tajjeb. Tħoss li mxejtu tajjeb mal-klijenti Tonio. Iva mxejna b'dak kull suppost. Tonio Fenek huwa wieħed mid-diretturi ta' Felkin Funds u l-komunikazzjoni min-naħa tal-Iżvediżi saret miegħu. Il-fatt li kien ex-Ministru tal-Gvern wassal ukoll għall-attenzjoni tal-midja barranija. Ta' bħala direttur tal-kumpanija inti x'inhi r-reazzjoni tiegħek? L-ewwel qed nispjega li m'iniex direttur waħdi, tajjeb u allura Wieħed minnhom Tonio. Nibżax nirrispondik tajjeb. Ma rrid ovvjament ir-risposti tiegħi jkunu konsonanti mal-pożizzjoni tal-bord tad-diretturi kollu. Fuq kollox Tonio Fenek qal li se jerfa' r-responsabilità bħala direttur. Iżda fid-dawl li huwa wkoll politiku ma ta' ebda indikazzjoni li se jerfa' xi tip ta' responsabilità politika. Ma tħossokx responsabbli għaliha din imma? Jiena qiegħed fil-bord tad-diretturi u evidentement se nerfa' responsabilità tiegħi bħala X'tip ta' responsabilità ħaterfa'?